Tarif li wasal għand il-Gvern Malti mill-Libja jgħid li Martin Galea, ir-raġel Malti li nħataf mir-ribelli, għadu ħaj. Għalkemm stqarrija tal-Gvern Malti qalet ukoll li din l-informazzjoni ma tistax tkun iverifikata indipendentement. Il-Gvern Malti spjega kif il-kuntatti fil-Libja biex Galea jinġib lura baqgħu jintensifikaw. Il-Gvern qal ukoll li l-kuntatti se jibqgħu għaddejjin fuq livell politiku, diplomatiku u fuq kull livell possibbli u li jista' jkun ta' ġid għar-riżultat aħħari. Il-Gvern reġa' appella l-prudenza minn kulħadd f'dawn il-mumenti delikati. Intant rapporti fil-Libja qalu li l-Prim Ministru Abdullah Al-Tinni u grupp ta' ministri minn tiegħu kienu mwaqfa milli jitilqu minn Mitiga. Skont rapporti uffiċjali l-Prim Ministru kien sejr Tobruk għal-laqa meta twaqqaf minn milizzja li qiegħda tikkontrolla l-bażi tal-ajru. Dan minkejja li din il-bażi f'Mitiga suppost għaddiet f'idejn il-Gvern ġimagħtejn ilu. Fid-dawl tal-inkwiet li baqa' jeskala l-Ambaxxata tal-Istati Uniti evakwat il-ħaddiema tagħha fl-ambaxxata. Is-Segretarju tal-Istat Amerikan John Kerry qal li l-evakwazzjoni mhijiex permanenti.